Il-ħadd it-tajjeb. Illum 27 ta' Frar it-tminħat ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja dedikata lil San Pawl Nawfragu fin-Naxxar. Imexxi l-quddiesa l-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Infakru li t-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd minn fuq il-website bekids.mt. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Fil-bidu ta' din il-quddiesa ħuti narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti triq li twassalna int il-Missier u lejn ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mu lejn ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-olla ta' smawiet u paċi fnat l-bnedmin ta' rieda tajba. Nfaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt tal-btagħna. Int li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Għatina mulej li d-dinja timxi skont l-ordni tiegħek għal paċi tagħna u li l-Knisja tiegħek tqimek ferħana fis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jissaltan, flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Meta jeżżu għarbiel jibqa' fih l-iskart. Hekk ukoll min jarbel lilu nnifsu jaraf żinitu. Il-forn jgħaddi minn prova xogħol il-fuħħari. Hekk ukoll bniedem tarfu minn kliemu. Il-frott jikxef kemm bidwi jkun ħaħsib is-siġra. Hekk ukoll kelma tikxef ħsieb qalb il-bniedem. Tfaħarx bniedem qabel jitkellem għax hekk jiġu pruvati n-nies. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajl il-Alla. Tajjeb li nfaħru l-mulej. Flimkien, tajjeb li nfaħru l-mulej. Tajjeb li nfaħru l-mulej li nannu l-ismek inti l-oli.
Inxandru fil-għodu t-tiba tiegħek u bil-lejl il-fedeltà tiegħek. Tajjeb li nfaħru il-mulej. Il-bniedem ġust bħal meħaddar, bħal ċetru tal-Libanu jikber. Imħawlin f'dar il-mulej jħaddru fil-fbieħi tat-tempju tal-Alla tagħna. Tajjeb li nfaħru il-mulej. Sa fix-xuħitom li frott jagħmlu kollhom ħajja u ħdura biex ixandru li ġustu l-mulej blata tiegħi u ebda ma jinsab fih. Flimkien tajjeb li nfaħru il-mulej. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostol il-Korintin. Ħuti, meta dak li tħassar jilbes inqas taħsir, meta dak li jmut jilbes l-immortalità, imbagħad iseħħ dak li hemm miktub. Inbillet il-mewt fir-reba. Fejni ja mewt ir-reba tiegħek? Fejni ja mewt in-nigieża tiegħek? In-nigieża tal-mewt hi d-dnub u l-qawwa tad-dnub hi l-liġi. Nisuħar lill-Alla li tagħna r-rebħa permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Għalhekk ħuti eżiż, żommu sħiħ, titħarkux, ħarbilku dejjem fil-ħidma tal-mulej. Kunu għafu li l-ħidma tagħkom fil-mulej mhix għal xejn. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Intkom għandkom tiddu fid-dinja bħal kwierkeb u żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Jista' għama immexxi għama ieħor, mhux it-tnejn jaqgħu fil-ħofra. Id-dixxiplu mhuwiex aqwa mill-mgħallem tiegħu, imma kull min itemm it-taħriġ tiegħu isir bħall-mgħallem tiegħu. Għax tara t-tibna fajnħuk u ma tarax it-travu li għandek fajnejk int. Kif tista' tgħidu lil-ħuk, ejja ħanneħħilek it-tibna li għandek fajnejk, meta m'intix tara t-travu li għandek fajnejk int. Jew ġbieħor, neħħi l-ewwel it-travu minn għajnejk int u mbagħad tara sewwa kif tneħħi t-tibna minn għajnħuk. M'hemmx siġra tajba li tagħmel frott ħażin, kif anqas m'hemm siġra ħażina li tagħmel frott tajjeb. Kull siġra mill-frott tagħha tingħaraf. Ħadd ma jiġbor tin mix-xewk, anqas l-għeneb mill-għolliq. Il-bniedem tajjeb mit-teżor tajjeb ta' qalbu joħroġ it-tajjeb. U l-bniedem ħażin mit-teżor ħażin tiegħu joħroġ il-ħażin. Għax mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fomm. Il-kelma tal-mulej. Għanna l-lum littra pastorali Arrandan, maħruġa minna l-isfijiet, bit-titlu Nilqgħu fostna l-għannejn tal-ħnina. Meta ħlisna mill-Arqa, sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġabu ruħhom magħna biħlewa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna l-koll u qabdulna ħuġġiġa għax kienet bdiet nieżla x-xita u kien il-bard. Kull darba li naqraw dawn il-versi minn kapitlu 28 mill-Atti tal-Apostli u nisimgħu l-isem ta' Malta, inħossu bħal dexa ma' ġisimna kollu u bħal sħana tilħaq lil qalbna. Dan mhux biss
għax isem pajjiżna mniżżel fl-Iskrittura mqazza, imma wkoll għax inġeddu il-memorja sabiħa tal-laqgħa li missirijiet nataw lil Pawlu l sħabu li kienu fid-diffikultà. Laqgħa tant sabiħa li baqgħet immarkata fil-qalb ta' Luqa l-awtur tar-rakkont ta' din il-ġrajja. Ġabu ruħhom magħna bi ħlewwa li ma bħalha. Luqa juża il-kelma filantropija, ħbiberija mal-bnedmin. Wara 3 xhur li Pawlu dam fi gżiritna, din il-ħlewwa tal-laqgħa tal-bidu komplet tikber, tant li Luqa jara il-qagħda tagħhom f'Malta billi jgħid urawna ġieħ kbir u meta ġejna biex nitilqu qabbew fuq il-ġifen kull ma konna neħtieġu. Matul iż-żmien li fih Pawlu u Luqa kienu fostna, għarfuna lill-Alla l-veru u kif dan wera ruħu f'Ġesu ta' Nażaret. U rawna kif Alla tagħna u għani fil-ħniena. U għalunna li din il-ħniena tiegħu għalina hija profonda aktar bil-imħabba ta' bejn żewġ namrati. U fidila wisq aktar mill-imħabba ta' bejn u iben jew bint. Imqar jekk mara tinsa it-tarbija tagħha u ma tħenx għal binġufa, jien ma ninsik qatt. Din l-imħabba mimlija ħniena ta' Alla deret fil-milja tagħha fil-persuna ta' Ġesu. Kontra id-drawiet ta' żmienu, Ġesu jaqaf jitkellem ma' mara midimba u Samaritana u jweda l-ilma li jaqtalax. Jidħol fid-djar ta' midimbin pubbliċi u mistmerra bħalma kienu Mattew u Zakkew u joqgħod magħhom għall-ikel. Joqrob lejn il-lebrużi li kulħadd kien jitbiet minnhom għax imnixtsin, imisshom u jfejjaqhom. Jiltaqgħu jaqaf jitkellem ma' dawk li kellhom spiritu ħażin u jeħlishom. Jagħti mill-ġdid id-dinjità lil mara adultera u jeħlisha mill-mewt. Ġesu jiġi merfuħ fil-għoli fuq is-salib bħala wirja u karba mimlija ħniena tal-missier fuq id-dinja. Mela l-ħniena ta' Alla tisboq bil-wisq aktar l-ogħla imħabba tal-bnedmin, kemm fil-wisa u kemm fit-tul, kemm fl-għoli u kemm fil-fond. Hija ħniena li tilħaq lil kulħadd, saħansitra dawk li salbuh. Hija ħniena li ma taqtaqat, tant li tibqa' tfittex in-naġa il-mitlufa sa ma ssiba. Hija ħniena estrema li tasal li tmut għal min tħobb. San Pawl għallimna li Alla jħossu fl-aqwa tiegħu meta aħna induqu ftit minn din ħniena. U jħossu tassew missier meta aħna inħossuna ulied maħfura. L-esperjenza awtentika tal-ħniena u tal-maħfra tfakkarna li Alla hu missier u fl-istess waqt iġġeddidna fl-identità tagħna bħala awlied maħbuba u maħfura tiegħu. Kif inkunu nafu li qegħdin nagħmlu esperjenza ta' din ħniena ta' Alla għalina? Meta aħna nikbru fis-sens ta' ratt il-ħajr lil Alla u fit-tħaddim ta' ħniena lejn xulxin. Aktar ma nħallu lil Alla jagħmel ħniena magħna, aktar inħossuna fil-paċi u nikbru fil-ħniena lejn xulxin. L-esperjenza sħiħa tal-ħniena ta' Alla inkunu ngħixuha tassew meta l-maħfra u l-ħliena li nirċievu minn għandu inkomplu ngħadduhom lil xulxin fir-relazzjonijiet ta' bejnietna fil-ġrajiet ta' kuljum. Aħfru lil xulxin bħalma il-mulej ħafer lilkom, hekk għamlu intom ukoll.
Ma nkunux għamilna esperjenza sħiħa ta' ħnina ta' Alla jekk naħsbu li din tagħtina il-permess li nagħmlu li rridu kemm fil-konfront ta' Alla u ta' xulxin. Jekk nifhmu tassew li Alla jħobbna, żgur li nsibuha bitqila biex noffenduh u meta noffenduh jisobbina tassew. Jekk ngħixu fi ħnina ta' Alla, inkunu aktar attenti biex nuru ħnina ma' xulxin. Il-bnedmin l-oħra minflok kompetituri inqisuhom aktar bħala ħutna u alleati tagħna. Il-ħajja fil-ġuf inqisuha aktar bħala rigal prezzjuż tal-ħallieq u mhux bħala xkiel. L-anzjani tagħna inqisuhom bħala benefatturi u eżempju ta' ħajja u mhux bħala tol. Il-migranti li jiġu fi xtutna nqisuhom aktar bħala ħutna fil-bżonn u fl-istess waqt riżorsa u mhux barranin li qed jieħdulna xogħolna. Il-ħolqien ta' madwarna inqisuh bħala d-dar ta' kulħadd li rridu nieħdu ħsiebha b'responsabbiltà u mhux proprjetà tal-ftit li tiġi sfruttata għal qlieħ tal-flus. Il-professjoni titqies bħala vokazzjoni u servizz u mhux sinjal ta' prestiġju u mezz ta' lukru. It-tmexxija titqies bħala ministeru qadi u mhux okkażjoni ta' sfruttament u korruzzjoni. L-esperjenza tas-sagrament tar-rikonċiljazzjoni iddaħħalna dejjem iżjed fil-misteru tal-imħabba mimlija ħniena ta' Alla. Kif bħala bnedmin bejnietna spiss inħossu l-ħtieġa li l-oħrajn juruna li jħobbuna bil-kliem jew bil-ġesti, hekk ukoll inħossu l-bżonn tal-konferma tal-imħabba mimlija ħniena ta' Alla lejna, speċjalment fil-qrar. U kif kull darba li nħossuna maħbubin mill-oħrajn bħal jiġġedded fina l-entużjażmu tal-ħajja, hekk ukoll kull darba li nqerru Alla jerġa' jwellidna fil-maħfra u jfawwarna bl-ispirtu tal-ħniena tiegħu. Il-miġja fostna tal-missier tagħna l-Papa Franġisku fit-2 u 3 ta' April ġejjin hija minn nfisha ġrajja ta' ħniena ta' Alla għalina il-koll, imqanqal mill-imħabba mimlija ħniena li għandu għalina l-Maltin u l-Awċin, il-Papa jixtieq jiltaqa' magħna wiċċ b'wiċċ u jwassililna il-kelma tiegħu. Fit-tagħlim tiegħu il-Papa Franġisku spiss jinqeda b'diversi ġbijat biex jgħinna nidħlu fil-profondità tal-ħniena ta' Alla. Bir-raġun nistgħu nsejħulu l-annej tal-ħniena ta' Alla fi żminijietna. Il-Papa Franġisku jistqar li l-isem ta' Alla huwa ħniena. U dan l-isem intwera fl-aqwa tiegħu f'Ġesu fuq is-salib. Alla għandu mod tiegħu waħdu kif iħares u jħares biss biex iħobb u jagħżel. Jekk aħna rridu nkunu wlied il-missier u aħwa veri ta' Ġesu, irid ikollna ħniena ma' xulxin. Hekk il-komunità tad-dixxipli ta' Ġesu ssir tixbaħ lil dar tal-ħniena u lil isptar tal-battalja li jilqa' fih il-kulħadd. Mimli bil-ħniena ta' Alla, il-Papa għandu mħabba partikolari lejn il-foqra, il-migranti, il-batuti u dawk kollha li huma mormija mis-soċjetà. Jixtieq li l-Knisja tgħix b'aktar awtentiċità l-opri tal-ħniena li Ġesu għex u xandar fil-Vanġelu. Issa li ser nibdew ir-Randan għandna opportunità tad-deb biex inħejju b'mod spiritwali għaż-żjara tad-dusija tiegħu il-Papa Franġisku fostna. Iż-żmien tar-Randan huwa l-aktar adattat biex nieqfu nirriflettu dwar il-ħniena infinita li Alla għandu għalina u dwar kif nikbru fil-ħniena lejn xulxin, speċjalment lejn l-imwarrab u l-batut. 2000 sena ilu il-miġja ta' Pawlu weldet il-missirietna u lilna il-fidi.
Jalla il-miġja tal-Papa Franġisku f'April ġej iġġeddet lilna u lil uliedna fil-ħniena. Imqanqlin minn sens kbir ta' umanità, missirietna laqgħu il-Pawlu l-isħabu biħlewwa li ma bħala. Imħeġġin mill-imħabba u rispett lejn il-missier tagħna l-Papa, jew nagħmlu l-ħila kollha tagħna biex nilqgħu fostna bil-ferħ u nistennew bil-ħerqa l-messaġġ li għandu għalina ħatkun aħna wkoll parti minn din ir-rivoluzzjoni tal-ħlewwa. Il-Verġni Marija Om tal-ħniena li mxiet qabilna il-mixja tal-fidi tidħol għalina quddiem bina biex iż-żjara tal-Papa fostna tkabbarna fl-imħabba lejn Alla u lejn ħutna il-bnedmin l-aktar dawk fil-bżonn. Natukom il-barka pastorali tagħna. Sa flimkien nagħmlu l-isqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla imnissen minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-missier u għandu jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulejli għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum u weġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nisqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qama mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba u fi-ħniena tiegħu. Tolbu għall-Knisja biex tkompli x-xandar il-bxara tajba tal-imħabba ta' Alla lill-bnedmin kollha nitolbu. Tolbu għalina l-koll biex l-imġiba tagħna tkun taqbel mal-kelma tal-Evanġelju li aħna nxandru bil-fom. Nitolbu. Tolbu għal min għandu responsabilità fil-kamp tal-ġustizzja biex jaħdem bl-onestà u bla ma jħares lejlu ċuħ. Nitolbu. Tolbu għal dawk li jsofru violenza fiżika jew morali biex tintaddilhom id-dinjità tagħhom ta' bnedmin. Nitolbu. Nitolbu għal morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għal kura barra minn Malta biex il-mulej jgħinhom fid-tbatija tagħhom. Nitolbu. U nitolbu għal poplu tal-Ukrajina, għal vittmi kollha, għal dawk kollha li għaddejjin minn tbatija kbira fil-gwerra li hemm bħalissa, nitolbu biex saltan il-paċi u biex tkun hemm il-rispett sħiħ tad-dinjità ta' kull persuna. Nitolbu. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqahom fi ħdanek ta' il-faraġġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u nissel f'qalbna l-imħabba u l-ħniena li inti trid li aħna jkollna bħala dixxipli tiegħek. Bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ntatina il-ġid tal-art biex minnu nġibulek l-offerti tagħna u inti tilqaħħom għax taf li aħna nofruhomlok bħala għaddejja mogħtijin għas-servizz tiegħek. Fiħnina tiegħek għamel li bħalma dawn l-offerti jiswew ta' mertu għalina quddiemek, hekk ukoll insibuhom ta' ġid biex niksbu l-premju tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr. Għax int fiħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna li libnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra d-dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-don li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġel qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismawt l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla ta' smawiet. Birek min ġej f'isem il-mulej, osanna. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex rajħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ għal-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, imkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Pawl, missierna, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet
jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum. Affrinna dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina. La daħanix fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħni natijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn tnubietna, issa ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Tmajtna mulej blike li salvana, is-sagrament li bih fiħnina tiegħek tajjixna fuq dil-art, fit-tiba tiegħek għamel li permess tiegħu ikonna sem fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Xtieq nirringrazzja Fader Tony Ħaġus joħsibni l-kappella kif ukoll daw kollha li jkunu hawnhekk preżenti u jgħinu kemm hija okkażjoni sabiħa hawnhekk din il-kappella dedikata propju lil San Pawl, nawfraġġju ta' San Pawl, kif smajna wkoll fl-ittra pastorali minn fejn punt tluq tal-ittra pastorali llum. Nixtieq ukoll nafża li nhar l-Erba' Ras ir-Randan li huwa jum ta' sawm u talb u Papa Franġisku rrid li f'dan il-jum partikolari permezz tas-sawm u tat-talb aħna niftakru fil-poplu tal-Ukrajna, nitolbu għal paċi fl-Ukrajna u nitolbu wkoll daw kollha li għaddejjin minn tbatija hemmhekk. Monsignor Arċisqof se jqaddes nhar l-Erba' fid-9:30 filgħodu fil-Konkatedral ta' San Ġwan u disa li tkun trasmessa wkoll fuq it-televiżjoni. Imma għaliha għaddin qudiesa qed jistieden propju lil kulħadd l-awtoritajiet tal-pajjiż kif ukoll l-insara kollha biex jissieħbu miegħu billi jieħdu sehem f'din il-qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan nhar l-Erba' fid-9:30 biex aħna wkoll bħala poplu nitolbu speċjalment tal-poplu tal-Ukrajna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Knisja dedikata lil-nawfraġġju ta' San Pawl minn fuq l-għolja ta' San Pawl tat-Tarġa u li minna wassalnikom il-quddiesa matul ix-xahar ta' Frar. Qabel intemmu l-quddiesa tal-lum ngħidu flimkien it-talba bitħejjija għaż-żjara tal-Papa Franġisku fostna. Mulej Ġesu Kristu, għalik tixxennaq ruħna. Għamel nitolbuk li żjara tal-Papa Franġisku fostna tkun waħda li tlaqqana miegħek biex nitax u bimħabtek u fl-ispirtu tiegħek narfu l-koll li aħna wlied ta' missier wieħed u ngħixu r-rabta tagħna ma' xulxin fis-slim. Amen. Min qalbi nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.